Wara kull biċċa ċikkulata li nixtru fi żmien il-għid, hemm ħin twil ta' dedikazzjoni, talent u mħabba għall-arti kulinarja. 16 student u studenta li qed jattendu għal kors tal-arti kulinarja fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi għaqdu l-kreattività tagħhom flimkien mal-arti kulinarja biex ħolqu skulturi mill-isbaħ biċ-ċikkulata. Darina Bela, wieħed mill-istudenti qal li kull skultura hija riżultat tal-idejat tal-istudenti nfushom. Bħala xogħol kien jinvolvi li għamilna riċerka kbira fuqhom x'nistgħu nagħmlu għax din tajjeb li ngħidu li kienet l-ewwel waħda lina, jiġifieri għamilna riċerka x'nistgħu nagħmlu dana u fittixna u provajna bis-saħħa tas-ser tagħna reġna b'dawn l-idejat tant sbieħ. L-alliem li wassalhom f'dan l-istadju Andrew Farrugia spjega kif iċ-ċikkulata li tintuża mhix komuni iżda hija pura u li trid tgħaddi minn proċess metikolus biex tkun tista' tinħadem. Il-proċess kien wieħed li beda mis-semestru l-ieħor fejn dawn talmu kif jużaw iċ-ċikkolata, mhix ċikkolata normali, hija ċikkolata pura. Talmu l-proċess ta' kif jgħadduh minn dak li jgħidu tempering, fejn iċ-ċikkolata titellaħ f'temperaturi differenti, allura hemmhekk setgħu jitalmu jifhmu kif jużaw dan il-materjal. Is-Sur Farrugia qal li kull student ħarġu bl-idejat tagħhom u r-riżultat ħareġ fil-beraħ il-kreattività ta' kull wieħed u waħda minnhom. Jiena tajthom tema Easter eggs, u ma rridu jiżviluppaw kemm jista' jkun idejat differenti, għalhekk ma nħallihomx lanqas li wieħed jew jikkopja jew jaħdem ma' ħadd ieħor biex fl-aħħar tal-proġett kulħadd jista' jara l-idejat u l-kreattività ta' kull persuna alla volja uħud minnhom forsi ġieli jemmnu li m'għandhomx. Imma hawnhekk meta ikun hemm ir-riżultat aħħari wieħed ikun jista' jara u jifhem il-kapaċità li kull persuna għandu. Iżda minkejja l-isfidi kbar li kellhom dawn l-istudenti jinsabu sodisfatti u llum qed jiddandnu bl-iskulturi li ħejjew mit-tjubija taċ-ċikkulata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.